parlament il il-Prim-Ministru Lorenz qal li l-kontijiet ta' dawlu l-ilma waslu għal bidla fenomenali f-pajizna għalli x-għatjara għaktar pannelli fuq il-bjuti u għagġustifika l-kontijiet ta' dawlu l-ilma b'dan il-mot. Kik użammina l-kontijiet baxi jistaxaħat jispjagali x-inċentiva, x-kini kunem li jħajjar l nies li investu flusom xaħġa li mandom xalfej jinvestu fija. Dikjerazzjoni li l-kap tal-oppozizjoni id-deskrivija bħala responsabilta kbira. Għal il jien mollejċ il-kontijiet ta' dawlu tal-ilma, ma kien ħajkunem lebda inċentif biex il nies jamlu il-pannelli fuq il-bejt. Xir responsabilta din. Aħna meta nitkellmu dwar inċentivi nifmu maffarijiet oħra. Inċentif mux li Revolver maras jew kif ngħidin jew xejn. Il-Prim-Ministru mhux biss ġustifika l-kontijiet ta' dawl u tal-ilma, iżda ddefenda b'mod qawwi wkoll il-bini tal-Parlament il-ġdid. Per eżempju, jerġa' jikkritika il-fatt li qed nibnu Parlament ġdid. Allura aħna dal-Parlament kapriċċ. Sa it l-attakki ta' Lorenz Gonzi fil-konfront tal-Kap tal-Oppożizzjoni. Il-Kap tal-Oppożizzjoni Dur, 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 dur isuħmar ta' s-sinja. Fti tal-minuti wara, ċaħat li għaldan. dana. Mr. Speaker, Ja, ja, il-lina, bleb daħi. Ja, ja, ma dak il Wara l-vot ta' tlita fil fil-parlament, il-grupp parlamentari nazjonalista organizza festin bħala ċelebrazzjoni fil-bini tal-parlament stess. Ix-xahar id-dieħel Kuxkiri mistenni juhu postu bħala sitt membru parlamentari Malti fil-Parlament Ewropew. Il-proċess ta' ratifika tal protokoll li mestija u l-membri parlamentari fil-Parlament se jizdidu b 18 mistenni kun finalizzat. Bl-Assembleja Belġjana tkun tal axar li t-ratifika dan il-protokoll li daħal bit-trattat tal-Lisbona. Sa' għabellinata dan il-sġu Malta kienet il-pajis blin as-membri parlamentari Ewropew. Dan is sitt siġu l il-Josef Malta se kolla l-istess numru ta' siġi da' spajzi uħrażar, fostom ċipru u l estonja Min barra l-Prem-Ministru Lorenz Gondi għallaqa ta' task force kienem prezent il-Ministru ta' Trasport ostingat. Gatt. Kienem u koll il-Segretarju Parlamentari Chris Said uffiċjali tal arriva il chairperson ta' Transport Muelta, il ta ta Malta, il komissarju tal pulizija u l-Kap Mandan tal-Forzi Armati ta' Malta. U għamifum li f'din il-laqalida meta ta' d-dajem si għaw nofs, kien diskussa anka l-problema ta' konġestjoni ta' traffiku. id deċiżjoni li waqqaf Task Force il-Prem-Ministru ħada minn erma konsulta mal-grup parlamentaritijaw. Il-Task Force għed minn Lorenz Gonzi, l-istess Lorenz Gonzi li sentajni ilu kien wijetek dwar il-reforma fi' trasport publiku. Ejew il-senad diħlan għal-uwa reforma ta' trasport, bilaqal sensittività. U l-urajew namlu għad reforma nipruvaw, nidnaslu għal dak li ju raġonevoli, għal dak li ju ġust, għal dak li għamil sens. U għallura namlu għal il-reforma ta' trasport, għal ħafna raġunijiet l-għal għabel kollox, biex il-konsumatur tana intuħ dak li ħakku, intuħ serviz tajjeb, intuħ serviz li jixra. Sadan it-tant nar il-ħamis il-General Workers Union se tkun għettil ta' aburġenza ma' dirigenti tal-arriva biex t-diskuti kwestjonijiet li għadon pendenti u li għetik kawzaw problemi għall impiegati tal-kumpanija. L-Union wissit l arriva li jek ma jintlaħax f'tejm ma jkollix azzluħraħ li fl-it-reġistrat il-wima industrijali u tuħu l-passi neċessari biex t-defendi l-membri taħħa. Ministru għandu jirrezenja jek jisostni politika b repetut li warat il li tkun falliment siħ. Dinja l-opinjoni ta' Tonio Borx me ta' kienet jitkellem fil-parlament war kif tinġar il responsabilita politika. Finqas minn min sena wara dak li skont Tonio Borċ kello mikunu li standards li u responsabilita politika na qas min li implementu metagġi bix jitratta reżenja tal-ministru Austin Gatt. Innis fi indipendenti u l-parlamentari fil-parlament jettis u li riforma fi trasport kienet fallament Konferma ta' dan ija li wara snin saħta preparazzjoni il-gvern kien kostret li fl axħar erba xur i biddel il-trasport publiku ħames darbit. Illum fil-Greċja mistennija jkomplu t-taħdidi tal-formazzjoni ta' gvern ta' koalizjoni wara l-negozjati fallu il-bieraħ. Il-Prim-ministru George Gjorġ Papandreju għacċetta li reżenja wara l-krizi l ħakmet lil pajis L-elezzjonijiet mistennija jisiru fi frar fil mal l-elezzjonijiet fl-Italja ġel darba jizda jiġi approvat il-pakket tajnuna mill-Europa. Pakket li ġab kontroversja sħiħa, Papandreju l-ewel laħabbar li se referendum biex ikun il-poplu jiddeċi jek għandu din lajnuna u li zdaftit wara e ritira dei proposta